Iktar minn 300 persuna temmew b'suċċess korsijiet ta' taħriġ fl-industrija tal-films. Dan wara li għall-ewwel darba nfetħu 19-il kors differenti relatati ma' diversi aspetti rilevanti u prattiċi fl-industrija tal-films, fosthom dawk tekniċi dwar l-apparat kif ukoll dwar l-għażla tas-siti, tax-xeni u tal-kostumi. Il-korsijiet kienu organizzati fuq perjodu ta' 2 u kellhom lan li jkattru u jħarġu talent lokali f'din l-industrija. Tkellimna ma' James Kuċċardi li attenda dawn il-korsijiet dwar il-ħiliet li kiseb. Tidra tħares lejn affarijiet mod differenti u tidra tinterroga kull ħaġa li għandek fil-film prattikament. Fl-istadju ta' script, fl-istadju ta' filming, fl-istadju ta' editing, kull ħin u kull moment tidra tinterroga għaliex din ix-xena għaliex din il-kelma. Permezz ta' somma addizzjonali ta' 430,000 euro ta' fondi Ewropej u bisħubija ma' Film London li provdiet taħriġ kien possibbli li l-istudenti jipprattikaw dak li tħarġu dwaru permezz ta' skema ta' mentoring ta' feature film. Bdejna il-proċess kif jinħadem film barrani tista' tgħid. Bdejna pre-production, mbagħad eventually morna l-production fejn filmjajna li kien hemm bżonn. In the meantime, sakemm konna dejjem pre-production kienu kollha dej changes fuq l-script u hekk dejjem jevolvi il-proġett. Issa qegħdin fl-aħħar fażijiet ta' post-production. Esperjenza li fi kliem Kuċċardi tgħin li t-talent lokali jimraħ mhux biss fi produzzjonijiet lokali iżda anke dawk internazzjonali li fuq kollox tattira l-industrija tal-films Maltija. Kien hemm ukoll il-Film London, jiġifieri li qed iġiblek nies ta' kultura barranija li qed ituk iktar input fuq il-proġett tiegħek. U allura apparti li hemm l-idejat kulturali Maltin, l-idejat tagħna dawn qed jidħaltu iktar u qed jespandu il-viżjoni tal-film prattikament biex tkun tappella għall-udjenza ikbar.